Il-bajt li fekruna biedet fajn tuffieħa madwar xarejn ilu faqqas fil-lejl ta' bejn it-2 u 3 biex 66 fekruna bdew ħajja ġdida fil-Baħar Malti biex issa huwa mistenni li jgħaddu l-ewwel żmien tagħhom iduru fil-Kosta Maltija. Għal-volontira tan Nature Trust li tul l-aħħar ġimgħat għaddew il-ġranet u l-jili fajn tuffieħa din kienet okkażjoni ta' ċelebrazzjoni. Wara kollox din kienet l-ewwel darba li bajt tal-fkieren faqsu f'Malta f'ġenerazzjoni. Anke jekk hu magħruf li kien hemm okkażjonijiet oħra fejn fkieren biedu l-bajt f'Malta. Fosthom riċenti meta fl-2012 fekruna biedet il-ġnejna għalkemm il-bajt ma faqqas wara li l-pjant ħarbat bil-maltemp. Jirriżulta li kollox beda l-ħabta ta' statejn ta' filgħodu meta mal-ewwel ħsejjes ta' tifrik fil-font tar-ramel inxtel dawl bil-galbu li jen lil fkieren jagħmluha sal-ilma. Ta' min jgħid li l-loġistika biex dawn il-fkieren jaslu fil-baħar qawwin u sħaħ kienet tinvolvi ċertu ħsieb. Fil-fatt fl-aħħar ġimgħat persuni min-naħa tan-Nature Trust ħaffru trinka minn fejn faqqas il-bajt sal-baħar biex din id-darba kollox mar kif ippjanat. Ġeneralment wara ċertu żmien xi fkieren minn dawn ikunu mistennija jerġgħu jiġu fil-post u għalhekk persuni midħla fil-qasam tal-konservazzjoni ambjentali jittamaw li la darba issa qegħdin fuq il-mappa avveniment bħal dan ma jkunx uniku.